Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom l-ura maħna, wara break zaħir, illum maħna għanna Marvik, Kassar, u xek, Kassar. Mela, Marvik, inti għandek xie esperienzi l-lum ħat rakkontaħħomna u xek? Iva, għandi 3 esperienzi sallu. Tajjeb. Mela, Marvik, għajdinna naqra zaħira xaħġa fuqek, naqra background. Jien naħdem, ġa fabrika qiegħed maintenance, raġel tal-familja għandi tifel ta' 5 snin. Nipprova l-laħħaq bil-hobbies tiegħi wkoll sewwa. X'hobbies għandek? Għandi l-hobbies li festi u hekk nħobb il-lob tan-nar u nħobb ħafna trekking, camping. Tajjeb. Jiġifieri. Nafna kom. Nħobb insegwi lilkom ukoll. Kemm ilek issegwina? Naħseb mill-bidonet ta' sajjan, meta kien waħda. Ġifieri jgħillilek il-ħaqtek tkun guest. Il-laħwa, fid-9 Żgur 3 snin. Ġifieri milux semmejt ħaġa, semmejt inti ftakart xi ħaġa u dak li ftakart ma nafx kienet insejt, imma ftakart li kont semmejta inti. Ġilli nirrepetu ċertu affarijiet, ovvjament għax kollok il-guest quddiemek. ċertu affarijiet ma jinbidlux, ċertu affarijiet jevolvew, ċertu affarijiet imma jibqgħu l-istess. Allora narġaw nsemmu dak li nkunu tiġa semmejna f'podcast oħra. Ġil noqgħod attenti li ma nirrepetix ħafna ħalli dak li jkun, ma ħafna min-nies mhux kulħadd jara l-episodju kollha, allura hekk tittarġa' tagħmel naqra żgħira ta' brief ta' sintesi żgħira ta' xi tkun għad fil-passat, fimt? Il-paranormal xi jfisser għalik? Il-paranormal naħseb illum bis-saħħa tagħkom tallemt ħafna fuqu, ħankun onest. Hemm nitħaq bik ukoll meta tibda semmi kif ġara lil u kif ġara ħafna nies, jiġifieri jien ma niddejjaqx illum il-ġurnata li l-esperjenzi ħanaqsamhom mal-followers li huwa minnu follower tagħkom, ma niddejjaqx, jiġifieri għandi 3 episodji sa xahar ilu għaddejt episodju li mhux waħdi għaddejt illum il-ġurnata nista' ngħid. Għall-grazzi tal-Alla jisni mhux jien ngħid għaddejtu jiena, kien hemm persuna oħra li għaddejtu li huwa missieri. Sa il-qudiem nirrakkontaw. Imma fejn jidħol paranormal? Minn dejjem kien jinteressak jew xi ħaġa reċenti? Le, mhux minn dejjem tiftakar li ħansemmilek bħal ħammulek lura bħal enigma. Kont narahom bħal rajt ma rajtx. Hemm minnhom min nafhom qabel ma ħarġu fil-programm għax in-nanni tiegħi kienu jirrakkontawhom li. Tifhem u nisma' ħafna rakkonti, smajt ħafna u mbagħad tiżen inti ċertu affarijiet. Sawa imma mhux li nemmen, jien daqsxejn xettiku, imma mbagħad jiġru lek ċertu momenti fil-ħajja tiegħek tajt vera, mhux vera. L-ikbar mistoqsija dik. U tieqa' fehm taħseb. U tibqa' taħseb. Għaliex taħseb li jimmanifesta l-paranormal? Naħseb iktar ma tkun inti tkun weak. Naħseb jiena l-aħħar waħda li ġrat li kont weak ħafna għax. Emotivament. Ejwa, għax waħda minna ma xtlift l-ommi. Dakinhar stess, imma dik inħallu għall-aħħar waħda. Nimmaġina li anka missieri kien weak dakinhar u li ħan irrakkonta ġifieri
U għalli bija l-ewwel biċċa ta' xogħol indunajt, imma jiena ma ndunajtx għall-ewwel essaġġ. Il-qoddim nirrakkonta u tista' tifhimni aħjar. Inti l-ewwel darba li kellimtni kont anke bat li ritratt li issa intellaw ukoll batu l-Mirko u jitellaw ħalli tibda tispjeganna naqra eżattament x'ġara. Kronoloġikament, jiġifieri inti l-ewwel esperjenza tiegħek. L-ewwel esperjenza tiegħi. Anzi ħanibdew minn hawn, meta kont tfal. Għatta d-dejt minn xi ħaġa li tista' tikklassifikaha bħala paranormal jew xi ħadd fil-familja? Le, mir-rakkonti ta' nannit biss li nista' niftakar ġifieri n-nannu tiegħi kien soldat, ġifieri minħazzabar kien jitla' Torre Aħmar kien jgħidilna u sqalilna ħafna stejjer, għalli ħafna stejjer, ġifieri naqbad nirrakkonta ma naqafx. Ġifieri. Imma jien nista' nitkellem li għaddejt l-esperjenza tiegħi personali. Tifhem. L-ewwel esperjenza li għaddejt minna jiena ma kontx waħdi, kif kont qed nispjegalek lilek u l-Mirko, bena fin-1997 naqas fin-1998, fis-sajf kien żgur imma. Konna ċorma nies, ġifieri tfal, anzjani, taf inti kif naħa tas-sawt kif jinġabru fis-sajf. Ġiedu hekk. Fid-daqqa l-ħin aħna ngħidu hemm post is-Salvatur, hemm knisja msemmija għas-Salvatur. Kappella. Naraw spit imma kbir enormi, ġifieri imma nikkalkula ikbar minn karozza kien. Dawl abjad, abjad iktar mill-abjad. Jisu abjad jixal bi spit qawwi. Tgħidli x'kien? Ma nafx. Minni ma nafx. Ġifieri xejn. Xejn kull ma rajna dawl qawwi fis-sema kien baxx immensi ġifieri moli tal-bejt. Laħa. Ej, kienu għoli tal-bejt, ġifieri baxx u l-biċċa li ma rajtux waħdi. Jekk konna pereżempju 10 minn nies 20 ruħ, rajnih kollu, kollha kemm aħna. U staqsejna. L-anzjan tista' timmaġina fiex marru. Xi ħaġa divina fil-bambin. U dak iż-żmien hekk kienu jgħalmuna. Laqas idea li ta' UFO jew xi ħaġa oħra. Bħalma dejjem ngħid jien li kulħadd jagħti d-deskrizzjoni ta' dawn l-oġġetti skont l-era li kun qed jgħix fiha. U ovvjament skont it-twemmin tiegħu. Ġifieri kieku xi ħaġa bħal dik deret jien naf. Pajjiż ieħor ma kienx jgħidlek li kien Anġlu kien jgħidlek xi ħaġa oħra pereżempju għal min qoċ nagħti deskrizzjonijiet. Xi ħadd li għandu ħafna żmien pereżempju hija xi ħaġa divina. Aħna li qed ngħixu f'era teknoloġika llum il-ġurnata. Inti l-ewwel ma jiġuk f'moħħok tibda tgħid naf drone pereżempju. Issa fin-90s ovvjament inti 1998 kemm qed tgħid. 97, 98 laqas naħseb jekk ma kienx militari. Eżatt. Imma u li ta' bejt ngħid jien. Le u li ta' bejt u l-enormi ta' nar isek għandek bħal awra. Jisu nar. Kbir. Ħaġa solida kienet jew sempliċement. Le iktar dawl qawwi. U spit enormi ġifieri li qbadni u kollha qbadni ma minn kienx ilu jaqbdu kulħadd qabdu. Ġifieri. Kulħadd raħ ġifieri. Kulħadd raħ. Ġifieri illum il-ġurnata jekk xi ħadd isegwi l-podcast u jikkontattjakom ikun ħaġa sabiħa. Id-data meta kienet? Naf fis-sajf żgur. 97? 97-98 u fin-98 hekk mhux sejjer żball u bis-saħħa tagħkom ukoll fin-98 kien hawn xi dik ta' UFOs xi deriet sewwa bejn 1997 u 1998. Le, fis-77 l-iktar darba li deru UFOs Malta. L-iktar darba mhux li deru, l-iktar darba li ġew rekordjati. Eżatt. Issa pereżempju s-sighting tiegħi u ta' Sajan kombinazzjoni kienu tnejn li huma fin-97. Mela forsi jista' jkun. Naħseb dik li qed naħseb 97 jiena. Imma wkoll dawl kbir hekk kif qed tiddeskriventi. Issa qed tara balla nar kbira. Mhux nar, x'hekk ngħid nar ikun qed nikdeb. Kien fis-sajf ukoll. Fis-sajf? L-dokmieni kien. Le bil-lejl. Bil-lejl ġifieri qabel ma mmorru nordu konna ninġabru barra. L-adba tal-bieħ. Min jgħid tiegħu tista' timmaġina inti. Nanniet. Nanniet, tfal ta' tfal aħna nelagħbu. Min jgħid ir-rożarju l-anzjani, min jgħid
taf inti. Dik kienet ħanajdu la jek l-ewwel esperjenza tiegħek. Iva. Ħanajdu la anomala, straordinarja li ma tajt kważi tajt każ, imma dilli nista' nirrakkonta li ġejja hija fit-2018. Ġedi ħanibdew minn 1997 UFO. Ija? Għat-2010 dejtejn għattajt għatma rajt xej, għatma sperienza. Le, għat ġifir, le. Laqqas ftit wara l-rajt il-UFO xej. Le. All right. Fit-2018, iż-żewġna jena u l-mara. Kif bdejt nispjega l-ek melux. Monna ġelu kanda għawdex, renomata ġifiri, sabiħa, faċċata tal-bahar ġifiri. U kif wasanna, kif tħanna fil-kamra, li l-mara t-tela, strina u xaġa mux taġobni fil-kamra, għatlix inti tħoss, t-tela bħal dwejja, għatma esperienza, nkun onest. Għatli t-tidder biċek mijux. Tixkomdu. Min nixkom, għattela dwejja jek jissu xaħġa, uħriġ fil-gallerija u jisnibdejt nikkalma naqa wahdi. Rħilu. Fid-daqqa, u jissu ġafija bada jgħidli, il-mara tħallix waħeda, l-mara. Sek tħoss dik ix-xaħġa. Qatt ma ħassejt f'ħajti dal-feeling, kan kun onest miegħek. Jiena bin-noċċali, bla noċċali ma tantx nara, ħankun onest. Inti meta ssifri jew tmur weekend break, taf kollok dik il-mera, fejn tagħmel kafe u hekk, u jkollok mera. Qsant mi qondim dil-mera, u ħassejt ġati ħares lejja. Jien ħarist fil-mera, tajt li ġrajt, għallek imma bla noċċali ma tantx nara, ħankun onest miegħek. Jifri jekk neħħan noċċali, li l-ek ma narakx. Strinat, u ma tkellimx, ħallejt il-der. U kelli l-marra ma tiflaħx, onestament. U il-ġenituri tiegħi missier ma tantx kien jaf juża il-mobile biex jibgħat lettrat bil-messenger dak iż-żmien illum jaf. Għatlu pa orini dil-mediċina ħalli jien noħdela tratt mobile tru mobile. Irħilu dak l-trat, issa mbagħad naslu għal hektar il-qoddim. Bqajt inħossni l-istess. Dwejja ġal-istonku, tija nġielet magħha, jiġifieri ġlied gibi, noħorġu barra. Enerġija negattiva. Iju, noħorġu barra, u jissu xejn mhux jisna. Ġixna mradi għadna, veru għandna kif nizzel. Jissu nidħlu fil-kamra u l-istess. U ma tkellim xej. Biex naqtalek fil-qasi. Deħlina l-lejlit l-ewwel tas-sena. Berqadna msamma. U bdejt inħoss ħan enormi. Mal-lejl irqadna. Tajt Deċembru, mela. Il-Madonna, disħan l-oħra xalet l-ħejter disħana kollha. Umu nħares lejja niżel lara il-mara minna wkoll ġifieri. Nqom niċċekkja l-air condition tal-kamra, da mitfi kif jistajku. Narġa' nidħol fis-sodda u nħoss bart enormi, inspjegabbli. Narġa' nqum bħal baħnan u narġa' da mitfi kollox mitfi kif jistajku. U għamilta xi 3 darbit biex naqtalek fil-qasir. Ija kwiet, rieqek, nħares jinħob norqod dar il-mara, nħares lej dar nħob norqod, jena għek nħob norqod. U fid-daqqa ħin ndur li għal-gallerija. U fil-gallerija nara xi ħaġa, persuna, shadow għajdi li trid. Jien narġaj tajt id-dubju ta' għajnejja li ma narax bin-noċċali, bla noċċali. Għad kwiet? U dil-persuna bil-wieqfa. Bil-wieqfa. Tidher wara ħġieġ. Forma ta' persuna, ġifri kien hemm il-portiera jisu kif taqbad tajt tas-sitru hekk tkun trasparenti. Tkun irqiqa. U ma darx każ jiena toli qed noħlom.
U rġajt irqat. Wara ftit minuti rġajt indur. Issa naf xrajt, qomt. Bat in-noċċali u tlaqt niġi ġal-gallerija. Ħarist lemin xelluk, ħarist tal-isfel issa jinkont kważi ma nafx kemm fiha solari. L-impossibbli bniedem jaqbes. Issa naf ma xi xi tneddilja. Jaqbes jiġi fi triq. Jaqal isfel, għoli, mewt. Issa naf ma xi xi tneddilja, ndunajt. Tħalġa s-sodda li twallejl ta' ħajti kien, għax baqajtini, baqajt inħossis issa l-affarijiet gravaw, għax mbagħad jingħaw dieħel mill-bipal, issa jew moħħi. Għax jingħid il-verità jista' jkun moħħi. Mhux hekk. Dubju kollu ntih. Gemgi ma hekk nisma' ma għajni. Illa l-ħanin. Ġara, x'inhu jiġri? Insomma, biex naqtalek fil-qasej. Għadda l-lejl, il-mara kif sabaħa tlaqba tippakja tlaqna l-barra. Tlaqna l-barra t-tela. Għat li ġara marfik. Għattela xej, homesick għawdi xiden nitkelmu ta' għat kif kont ħanaqbat nirrakkuntal dik għabdet tippanikja. Għattela l ma ġara xejn. Għat li okej, tlaqna issa kien baqali jumejn oħra. Ġiviri, jien ma kellix għalfejn nitlaq. Għax il-valur tal-flus ma ħattux kollu. Kif ippakjajna kollox, issa għandu naf ġara, jinaw nieżel. Kif wasalt fejt jkun hemm il-counter u jkun hemm il-dawn. U tajna mill-battam ħanet il-qorra, kif fetħet il-ktieb jew x'kellek kompjuter, għat li mitkom baqalkom jomejn oħra hekk, għat li ma ġara għalkom fil-kamra. Tkellimt nej bil-Malti, għattala ma la tafx hemm fil-kamra, inti, għattala tafx, għattala għalfej. Mbagħad qabżet l-oħra, għattala ma x'raġa ġara f'dik il-kamra. X'raġa ġara? Ma qaltlejx pereżempju moġbokx l-ikel, moġbitekx il-kamra. U jiena, għattala, kazzola, mux jekk, bil-Malti, għattala kont taf xemmela fil-kamra għalfej. U għalaqna u mietet. Kif tħanna fil-karazza, u konna sejrin biex naqbdu triq l-Elvapu. Dir, narġa nara figura, tajdlix. Ħares tiġver minn ġo karozza? Minn ġal karozza, minn triq għal post li konna. Kif, tajdlix marra jew raġel, ma stax narafa, onestament. Kif wasanna d-dar għand Tommi u hekk jien bdejt inqalef fil-litratti tal-mobile. Għax jgħidu l-litratti jiġbdu ċertu affarijiet li aħna ma narawx bl-għajnejn. Sewwa ma nafx jekk hux vera, ma nafx jekk hux Imma hekk milli jidher ħanajt. Fil-litratt li għandi jiena tidher jekk tista' tispjega ħanti aħjar minni. Tidher figura sewda bel-qiegħda fuq sofan warajk. Issa dik il-figura hija il-kamra fejn konna aħna. Jiġifieri backdrop wara missier u l-mediċina. Kien hemm id-dar tiegħu suppost. Id-dar tiegħu jekk nieħdok issa bħalissa nduru d-dar kollha Tommi u missieri mhux ħassib dak il-backdrop għax inkwatri għandna. Għawija mhux ħassib dik il-backdrop. Onestament, jien da ma rajtux għal-bidu. U rajtu l-lummi għattla ma. It-tara li qed nara jiena għatli wara missierek minnem. Tidher, shadow person. Ġilnis jifmuna shadow person. Mhix hekk. Figura sewda. Bil-qiegħda. U tiżżomm xi ħaġa f'idejha darba l-oħra tajdli. Ara ma rridx ngħid illi qed iżżomm xi ħaġa f'idejha, però ħaniqfu sa persuna bil-qiegħda. Għax mbagħad nibdew nidħlu f'dik il-biċċa xogħol tal-paradolja. Jidher li għandu xi ħaġa f'ħobbuha u bejsa qed iżomm xi ħaġa. Però x'inhu ma nafx, allura bil-Malti it's paradolja. Fimt allura tittiqaf hemmhekk tgħid isma'. Ngħidlek il-verità mbagħad. Għax ommi tal-Knisja dawn l-affarijiet. Rridu mmur għand Assis.
Għax għallu li ġib miegħek id-dar u jiena biex nagħlaq ħalqi u noqgħod kwietat għax nagħmel xi żmien noqgħod mommi wara l-żewġ sakemm lestejna kollox Tela ħudni u jiena hemmhekk ħraqni meta semmili ċertu affarijiet. L-ewwel ma semmili għalli inti tieħu drogi. X'inhu? Imma dik hija mistoqsija. X'inhu? Ma ħanajlek. Drogi. Ma sekonda Marvik. Sekonda. Jiena lija assis patri u x'inhu kien responsabbli ħafna. Għax kieku jiena tnagħmel investigazzjoni. L-ewwel ħaġa li kont ħanajlek, isma' inti ma kontx urban, ma ħadx drogi. Eżatt, dak Sal-lavorja jiena naf li ma tidirx li tibni dempek. U l-lum il-ġurnata lilek nġib qudiemi għalli mużajtu x-xewija bort, Għatlu le. Le, zgulli le. Għatlu zgulli le. Ma dawn huma mistoqsijiet, vera responsabbli li saqsik, ta? Le, mhux hekk. Ġiena ħanajlek. Inti forsi tinħara għax inti tajt da xed jaħsibni, minti biex inti toħloq baseline, biex inti toħloq il-parametri kollha tara li jisma' telimina dak kollu li jista' jkun sewwa normali li staqsihom dawn mistoqsijiet, isma' ma kontx qed toħlomu, isma' ma xrobċu, isma' ma ħadx droga u ma issa irrelevanti dak il-persuna jekk ikunx qatt mis droga maħal u jew le, ma qed tistaqsihom. Jiena lija mexa responsabil ġifieri. Imma dak il-ħin ħassejtni vera le. Le tinħara ovvja. Ma tarax. Inti. U jiġobort le ma tarax. Le, żgulli le. Ma tarax. L-jiġobort. Ifhimni. Vera kull mi jbiċċan jama, imma. Ara, jien ngħid ħaġa. Għax in-nies jibżaw ħafna mill-Ouija board u hekk. Issa jiena ngħidilhom Ouija board kull mi biċċodda. Is-sinti tista' toqtol bniedem b'sikkina, tista' toqtlu anki biċċanjama. Jiġifieri skont kif tuża. Il-Ouija board l-intenzjoni tagħha biex tuża biex tikkomunika ma' xi ħaġa oħra. Ħafna nies jaħsbu biex tikkomunika mal-ispirti, mal-mejtin, mal-erwieħ. Jien ma nemminx biha dik, jien ma nemminx li aħna nistgħu nikkomunikaw mal-mejtin, dik ma nemminx biha. Però li hemm komunikazzjoni ma' xi entitajiet oħra li aħna saġbajtu tisimgħu il-kelma trickster entities, dik iwa dik konvint minna jien m'għandix dubju. Li ħan nirrakkontalek naħseb imma di li ġej issa ma nafx forsi kif ħanħawdek ftit. Mdorrijin aħna hawnhekk. Ħanħawdek daqsxejn. Li mhux ħanaqbel miegħek. Issa hekk trickster dik hija. Naf l-istorja li jmiss, naf li ħad ikkontradixxi ċertu tiegħi. Jista' jkun trickster. Ma trickster kien fit-tajjeb li ħana rrakkonta. Ma ħanajlek. Dieta trickster diġà tkellimt fuqha darba oħra. Meta ngħidu trickster mhux bil-fors huwa għandu intenzjoni tħżiena. Sewwa. Trickster tfisser illi da ma jistax jikkomunika miegħek dirett. Dil-entità ma tistax. M'għandix permess, m'għandix awtorità. L-ewwel nettax tkun qed tikser waħda mir-regoli li hija l-free will tal-bniedem. Sewwa, inti jekk tidherlek entità, jidherlek anġlu, jidherlek demonju, ma jistax jiġi jgħidlek Marvik, inti titlax fil-karozza s-saw is-suq. X'ħaj għamillek kombinazzjoni fil-podcast ma' Mirko l-aħħar wieħed hawn li tellajna l-bieraħ għadna nsemmu għadi, għadna kemm semmejta. Imma ħajtik messaġġi kriptiċi biex inti ħallik taħdem inti. Inti ma jtikx il-messaġġ dirett qatt. Le. Għax inkella once li jtik il-messaġġ dirett dak jiġi kmant. U ma tibqax free will. Ikun qed jikser waħda mir-regoli fundamentali tal-eżistenza tal-bniedem. Allora x'jagħmellek? Meta ngħidu trickster aħna, ħanati eżempju. Daw l-antropoloġi u daw ix-xjenzati wajdilhom li trid
li jmorru jistudjaw ġo savana, per eżempju, l-annimal, ħafna minnhom ġieli jilbsu ta' annimal. Ma nafx għax rajthom. Ġieli jilbsu per eżempju ta' zebra, per eżempju, jkunu bil-kamera ġewwa. Zebra l-annimali l-oħra ma jafux li dak huwa bniedem liebes ta' zebra. Għax qed jagħmel biex jittrikkja, it's still tricking. Ma qed jagħmilhom xejn ħażin qed jistudjhom qed whatever qed forsi qed ifejjaqhom jien naf qed jagħmel xi ħaġa. Imma m'hemmx dak l-involviment dirett illi mar u libes maskla biex jitrikkjak. Jiġifieri jindi li jidru l-mejtin jikkomunikaw mal-mejtin u hekk għandi riservi kbar. Mela ħanċaqlaq lek naqa riservi tiegħek. Le. Aħna lek qegħdinaw biex nitalmu ġifieri. Mhux biex nagħmlu le. Jiena mhix xi ħaġa li jiena cast stone ta'. Ħan l-esperjenza li ħanajlek issa ġrat xarilu, xarejni, ftit xarilu. Jien ġiet neqsal il-mammi tiegħi. Xarejn ilu. Xarejn ilu xar. Konna l-Mater Dei, insomma. Konna fil-waiting room. Ġewduna l-ħabar li l-mama ħallietna. Jiena tlabt biex narawa mejta. Tħanna insomma, daru mara, anzi nuħu l-okkazjoni u nirringrazzjahom minn hawn l-istaff kollu ta' dak il-shift. Waqt li tista' timmaġina inti waqt l-emozzjonijiet u hekk. Minn bejn in-nurses toħroġ persuna libsa cardigan iswed flokkis għal sitta tracksuit iswed barra li jiena shows. Skużani ġda xejn emozzjonat ukoll bħalissa. Ma importax. Ruxxana, xara twisa fuq il-patata. U di ġiet minn imkien. Minn imkien ħarġet ma wara l-di. Għajni ħodor, niddeskrivilek. Eżatt. U missieri kien ħdejja. Għalli Marvik smajta għatlinna biex insegwa biex tfehmna xi affarijiet, jien immaġinajt fuq il-funeral. Jien għatlu smajta wkoll data, tlusna nimxu waraja. Kelmitkom del-mara. Ija, ma għatlu imxu waraja, jessan femkom kollox jiena. Jiena smajta, samaħħa missieri wkoll. Ma nafx hekk ġieli xmort l-ITU. L-ITU hemm kurtu twil enormi. U jaqbad il-missieri l-ambrazzetta u bdiet mixja l-qoddimna dil-persuna. U jiena forsi l-emozzjoni. Għattela, jirraġel ta' 70 sena għandi da. Kif għattela jek dil-persuna? Jekk per eżempju kienet qoddimi 20 metru, imxiet kważi 30 metru, jekk mhux iktar. Imma l-mixja tagħha. Kif ħanqatin fil-kuraturi ġifieri? Ma kien hemm ħadd jiena u missier. Missier beda jara li tnara jiena. Beda jaraħħa. Ejwa. Jiena għalhekk għatlek lew fil-bidu għatlek naħseb meta tkun dawn ħafna daw l-affarijiet iktar jistgħu kalamita. High emotions huwa. U jiena għattela jiena għandi raġel sa 70 sena għadha kemm tmut il-mamma tagħna għattela stenni jiena kemm ħataġġel jiena. Mhux hekk. Irħilu. U mbagħad niġu f'sali pet-toroq qisna kurrutollaw u tollaw. U di ma kelmitek x'an għattalek? Xejn. Kull ma għamlet għaġlet iktar. Ostja. Imma l-pass tagħha mhux pass fit-tul kien kif ħanqbad infiemek. Pass. Isu passek, isek fejsi. Pass żgħir imma. Eżatt, imma tant tebtipa ta' għajnejn. Minaw. Id-distanzja truħa. Ħafna fit-tul tajli kienet elevata. Mux ħanajdlek le, għas ħanajdlek għax forsi għajnejja kienu bidmuħ dak li. Seket tajt persona li bes l-skates. Eżatt, ekk huwa missieri jekk jgħidlek. U kif ksirna fuq il-xellu. Ġbi daret. Iwa. Daret. Insibu security. Għatlu isma ħabib, għatlu għandi t-fajla għaltinna biex insegu. U sekonda, ġivir inti meta dortu kantoniera. T-fajla ma rajtu Le, insibu security jem. Għatlu isma ħabib tijaj. Għatlu
Għatlu għad daħlet fajl, għatlu biex nimxu waraja. Għal-jaw, ma daħalħat ħabib. Missiera għallu isma, għada kem tmut l-mara, mandiċ abtit ċajt, u jena għatlu maħonċi riqet, għallix kont riqet, l-għallajew. U bħajt nekkustinja mi għomilna kważi 5 minuti. Nirribattu xuxin u jinnejdlu riqet, għalli mela kikun fetħeħ xibib kontri għed maħonċ nisimu, għalli xsej jistaf kif jina għal-għaw, mil-bot nara security ġej. Għalli marvik ġara, kombinazzjoni kien jafni. U għet nejdlu, għallu ma konċ riqet inti għallu xkont riqet. Għalli mxie miħan nżlu l-IT u narġaw. Arġajna mxiena l-kurutur kollu, u kienem security oħra ġentili ħafna maħna. Tal-blik kiena ġentili. U staqsi għalla kienem miktar nis fil-waiting room, ġifiri. Għana jġu kienem nis oħra li rawal dal-mara. Dik f'dal punt ħana sal. Għalla ħarġet li għaltlu l-dawn rajtom ħerġin, imma l-titfajla ma rajtix ħirġajjena. Zira. Għax inti Sartek biġġej. X'inti tajt għattela? Għattela inti bis-serjetà. U bqajt nikustinja maħħa jisni miġnun jena. Id-deskrivejta bid-dettal. Għattiċa u l-kbir għadu ġej. Għalli mux għalli inti għostennini barra, għalli għan idħol ġa s-sala jena. U ħarġet Ingliża u Maltija. Dil-Ingliża għandi d-dubji tijaj. Jekk kelli xirħila tara li rajt jien li ħanajdlek issa. Għattela l-lallu, għattela bl-Inglisi ma tanċ ċertu klim ma tanċ ma nafx najdu. Għattela mux problema, għattela nġibu Malti għot nispiegala kollox, ġara u ma ġarax. Għattela maħna ma nistax nilbsu hekk, ħabib tijaj. Għattela ħanna l-uniformi tagħna. Għattela kif t-tiskrivi li inti, għattela mbatawek l-ITO. Mġek. U jien għattela mela ma nafx. Moħħi dak il-ħina ma shutdown, għattela mela ħanitlaq il-barra. Ma kienx il-moment li toqgħod taħseb. Le, dak il-ħina moħħi għamel shutdown. Ma meta t-nma maħa. Dak il-ħin ġifiri. Issa, ma nafx kif ħanispjega ħilek, onestament, għax jien id-dar għandna tratt. Għatitħax bija, ġanaf biġġej. Id-dar għandi tratt jien kull marajtu fħajti da. 4 darbiet. Ma jaqbat nħares liħ dar tratt. Jien ma nafix hekk. Mhux ovvja. Badda li tratt, għatlu għalli dik ommok. Ostja. Għatlu ommi, għalli inti ma tafix hekk, għalli dik għandha bej 30 għaw bej 25 u 30. Għatlu xenu? U kienet libsa l-istess? F'dar ritratt? Le, ħwejjeċ li imma kif nafajjena kienet tħobb tilbesek bil-kardi. Mur illa per-ritratti għandek iktar ritratti? Ejju, żgur li għandna. Garanzija li ħassib xi ritratt. Fid-daqqa u l-ħin, illum niftakar kif kienet tħobb iż-żommi da jommi wkoll. Hekk kienet ommi kienet tħobb taqbad il-Guardian u żommu hekk. U għalli għatlu m-manti rajt li rajt jiena. Dikinar? Dakinar. Għalli ibni mux jiena għatlek biex nimxu wara dit-fajla. Ostja. Ma nafx. Minni jekk labux l-emozjonijiet bija, imma t-nispiegalek bid-dettal eżatt. Kollox eżatt. Jien ma nafix hekk. Għax l-ommi nafa kbira ta' 40 sħa. Għandek żmien. Għandi 40. Għandek 40, allura. L-om kella l-mama. Meta mietet? 68. 68. Taqbat mar. Aqbat zit 7 snin, 5 snin minn. Ġi 28. Inti l-ommok tafa minn 32 li. Mux jek, taqbat tkun taf minnu l-ġenituri tijak, kun għadek baby, all right. Imma bat taqbat t-vizjona il-wicċu għek. Mux jek. Tikber. Inspiegabli, ma nafx. Vera, ma nafx. Imma xrajt jien, ħadd ma jistajna ħijol minn ġej. Le, ovvjament. Issa ġejja mistoqsija.
X'taħseb li ridet tgħidlek? Ej, dal-kol ħanasallek ukoll. Persuna Ħanasallek. jew dik l-entità jew jekk tixtieq Jiena kurjuż. Jien kurjuż ħafna. U kif jiġru li daw l-affarijiet, kurjuż ħafna. Jien bniedem kurjuż. Staqsejt ħbib tiegħi nurses. Għalu li smajna ħafna każijiet daw l-affarijiet. Waħda minnhom qalt li Marvik spjegali eżatt fejn dal-kurutur, għalkex hemm mhux kurutur wieħed. Għatta l-oħra, jtot nispjegala, għatli dak il-bib ta' fej daret, ta' fej-fejjati dak il-bib. Kamra mortwarja? Għal-bib ta' barra. Bib ta' barra. Jien immaġinajta f'moħħi li għal dal-lejl għajtu bizzejiet. Daqsek issa. Jiena irrelizjajt, ġifiri rajtu bizzejiet. Batejtu bizzejiet daw 3 sijat li għamiltu għawek ġellis b'tari 5 sijat. Għajlek Marvik, nisimaw ħafna stejjer simili jek. Issa, tajli dik kienet il-mama? Ma nafx. Ma nafx. Ma nafx. Ma nistax najt li Nishtiq nemmena. Nishtiq nemmena. Mux hekk. Pero, il-komfort landi jena. ma rridx ngħidlek li kien hemm żball ġifieri fis-sens li dik kienet mara normali, li dik jien naf kienet xi ħaddiema, issa tajli ma kienx libsa kif suppost orrajt. Però meta inti tkun emozjonat kif kont inti, ġratlek waħda mill-lar affarijiet li setax tiġrilek f'ħajtek sewwa metitlek il-mamadi wara kollox. Tipo tista' timmaġina xi dwejjaq kellek ġol istonk u dak, x'emozzjonijiet kellek għaddejjin ġo moħħok. Jista' jkun il-immissjajt xi affarijiet ma rajtix deħla mill-bib ta' barra. Inti qed tgħidli li għaddiet minn wara ġiex nurses. Jien naf bqajtu mixjin wara kurutur u bdejt taraħħa taġġel. Jien naf forsi intom tant kontu għaljinati li dej daret kantoniera daħlet ġobib. Whatever, ta' ġiet inkun letteralment l-avukat ta' xitan, għatinku. Pero naħseb mill-istorja minn kif qed tirrakkuntaħħa, tidher li għaddejt minn esperjenza ġifieri. L-esperjenza jibsa żgur hekk. Esperjenza tipo naqra heavy. Fimt? Però li nixtieq ngħid hija di, pereżempju, l-ewwel semmejta shadow person inti dik tal-Luganda. Dix taqt insemmija f'dan il-podcast kombinazzjoni, għax konna f'biex inti ġej kombinazzjoni għaddejt minn esperjenza jiena 15 ilu ma nafx kemm. Battilhom ir-ritratt il-Mirko u l-Sajan, għax aħna nitkellmu kuljum għandna grupp bejnietna fejn iftiehmu fuq il-podcast u għattilhom laqqas ħatemnuni għattilhom għadni kemm rajt għaddejt minn esperjenza. Ma da ġej minn Miġra l-Ferħa wara nofsinhar kien il-ħadd. Konna jina u l-mara, u da jem dar kif titla eżatt Miġra l-Ferħa kif titla fuq net. Għataqbat it-triq najdela jiena ta' ħaddingli. Mek hemm dar weħeda. Għanna wieħed mill-followers tagħna jixtieq li kienet tiegħu dejjem isemmija li kull meta ngħaddhom qudiema. U dik kif għaddejna, jiena tinsuq il-mara qiegħda ħdejja. Jien nagħmelek. Għaddil-ostja, rajt xi ħaġa sewda. Forma ta' bniedem, maħajt, da wara nofsinhar fix-xemx. Ma tkellim ġej, ma miltek. Qabżet il-mara, qalt li dak x'kien. Għattela xrajt. Għadha tinsix dina mhix triq traffikuża. Waqaf nofsa triq. Għadd fakit għan ir-reversja. U bdejt nir-reversja ma bdejx nara. Ir-reversja jitnaqra oħra. Narġa' nimxi biċċa l-qudiem u narġgħu naraw għal-mara qalt li mara fejni. Di kif timxi metru, biex ma ngħidlekx piet u nofs, di titlifa. Għax il-perspettiva ta' kif qiegħda dal-oġġett, għax imbagħad ma kienx persuna. Dak kien biċċa sit ta' karozza. Iswed tuta Mirko sajtella r-ritratt. Meta battulhom, Mirko għalli dak xill-ostja. U batlu 7 ritratti, batlu 3, tlu għastemmen għatlu sit ta' karozza dak. Li kif kont għaddej waħdi.
li kont għaddej fidlam, li kien hemm il-karozzi warajja, kont niġi hawn ngħid rajt shadow person. Kien spjegabbli, sit ta' karozza, xej paranormal. Għalhekk qed ngħidlek kultant jekk ma jkollniex iċ-ċans illi nikkonfermaw dak li rajna, taf dik il-konklużjoni ta' paranormal. Sina, mind you, mux qed ngħidlek li ma nemminx, ovvjament, għax esperjenzajt u nemmen u qrajt ħafna fuq dawn l-affarijiet, naħseb għamilt ħajti kollha naqra fuqhom dawn l-affarijiet, m'għandix dubju li jeżistu, m'għandix dubju li dak li rajt inti huwa minnu. Però li rrid ngħidlek jien hija li mhux dejjem dak illi nesperjenzaw tista' titfgħu taħt il-keffa tal-paranormal. Però dik ta' dik il-lukanda smajt ħafna stejjer fuqha. Jien ta' dik il-lukanda mort. Konfermajt. Jien tliet darbiet mort fija dik il-lukanda. Dik li konfermajt li hemm xi ħaġa. Mhux għax rajtu, għax kif spjegajt lek, kif inżilna biex nitilqu ma qaltlejx x'moġbokx l-ikel, il-kamra. Żgur. Għalt li mela x'raġa ġara fil-kamra, għalt li mela x'raġa ġara f'dik il-kamra. U il-kollega tagħha għalt li mela x'raġa nqala f'dik il-kamra. Mela taf. Li hemm xi ħaġa mi jissewwa. Jien di l-istorja, inti u terrakkonta ħieli ġibt li memorja ta' lukanda oħra u Malta. Mela dak darba minnhom ilu. Lukanda, butik, ġifieri whatever. Le di lukanda. Da qed ngħidlek ilu naqra sa. Di lukanda u Malta. Mhux ħansemmi fejn għax ma tantx hemm ħliefa u jinnobod noqgħod. Dak li jkun joqgħod jaħseb jipprova jaqta' fil-lukanda qed nirreferi għalija. U dan insomma da bażikament ommi kellha voucher, kienet xtrat xi washing machine u tawha voucher għal weekend break. Dak iż-żmien jiena u l-mara konna għadna niżżewġu ma tafx inti tkun finanzjarjament batut. U ommi qalt tidux tmorru, qalt li weekend break, għattela ajwa jien għattela mmorru. Bukjajna u morna. Għada tawna l-kamra, u da niftakar bil-bagalja jenna u tar-roti, miexi fuq fitit karpet uħxonek għas il-roti ma bdew jarquli, spiċċajt nerfaħħa, u tħanna ġud il-kamra. Kif tħanna ġud il-kamra marvik? L-istess dwejjaq li rakkontajt inti, jien mill-ewwel, mill-ewwel. Jien din esperjenza ħafna dil jettajt inti. U di bażikament tħanna u jien ma tkellimt xejn. Għax jien hawnhekk għandna weekend għadt il-mara ħatoqgħod timla rasa u il-mara taf li jiena sensittiv għal dawn l-affarijiet u bħarsa ġara jaqgħu f'waqtek bdiet tagħmel ġara jaqgħu qed tħoss xi ħaġa, jgħid idejqek xi ħaġa, mhux toħġbok imorru lem minn dak it-tip. Għaddi huwa qabart kbir ġud l-ostrina kamra, appart ir-rieħa ta' boċċi tal-kamla li kien hemm. Di huwa qabart kbir ġud il-kamra. U din niftakar kien hemm il-bib ta' gallerija ta' ħġieġ. F'daqqa waħda l-air condition mitfit insiex. Konna għadna diħlejn ġejjin bil-bagalja fidi għadni bil-hendilek bil-widna tal. Laqas biss indenjajt ruħi naqbad il-bagalja nitfaħħa fuq sodda niftaħ. Għax isni bdejt nassessja s-sitwazzjoni ħannak nitlaqx lem jew le. Għadi fil-pront il-ħġieġa ta' gallerija ġiet frostit bil-kesħa li kien hemm. Isu kien hemm l-air condition mixawl, però ħsejjest air condition ma kienx hemm. U bdiex jinħas mill-ventijiet. U nibda nara partita palm prints ta' tfal ma ħġieġ. Il-mara għamiltela waħdek jien, għattela stja. Għattela tanti kesħ, għattela ġud il-kamra, s-sada tinsiex da sajf kien. Esu da żmien kien. Tanti kesħ, għattela f'dil kamra, għattela l-ħġieġ, għattela ġi għamil il-condensation. Għattela, sinti condensation ġeneralment, vera konna għadna niftħu l-bib ta' kamra, s-seta daħlet mewġa ta' sħana. Għattela marra ħġieġ, għattela kif numim li għattela palm prints ta' tfal, kienu jidru palm prints hekk.
U l-mara bdiet tagħmel li isma' jekk mhix toġbok, tlaqna lem. Imma tħoss xi ħaġa, meta tidejjek xi ħaġa, ma fimni mhix toġobni bdiet tagħmel li għattela le, orrajt jien. Fil-pront ikun hemm il-minibar. Il-minibar. Taf tkun frizzajra. U di għandha bieba tal-amara. Waħla mal-bieba tal-minibar. U di tagħmelek dil-ostja bieba tal-minibar ta' u nfetħet. Jienu l-mara bqajna ċassat li għajek. Ek bqajt. Għattela tlana. Mux għax bżajt, għax jena naf l-mara, jien mek kont ħanamel weekend ta' Ġesu Kristu. Għannu pieċiri jimdaw l-affarijiet, jenna fil-mara di mux għatorqad li di infern. U tlaqna l-barra, unżin nisfil. U kif wasanna ġor reception, da tinsiex da din nitkelmu 20 minuta. Minn xħin ta' tnaċċavetta sa' xħin ġejna l-ora. Niftakar kien hemm barranija, xi Russa kienet mill-fattizza tagħha u mill-aċċent. U għattela checking out. Ħarset lejha, għalt li, but you just checked in. Għattela yes, għattela please call it an early checkout. Għattela we're leaving. Is there something wrong with the room? Għattela thank you. Għattela we're leaving. Utlana. Di li għattajt inti di tal-lukanda smajt ħafna stejjerek. Min kun jaħdem ġu dak il-post, kun ilu jisma stejjer u jien per eżempju xaħat fil-familja tiegħi kien jaħdem ġu lukanda. Lukanda moderna ħafna. Milix żmien qatt ma ġara xejn fiha, ġifieri fis-sens ta' qatt ma kien hemm xi murders jew xi ħaġa jew whatever, xi ħadd fimt. Darba kien qiegħed xogħol bil-lej, ma nafx jgħidulu night reception għandu kun jgħidulu. Niżlu kopja u bil-qalzit ta' taħt u kważi arwiena niżlet. Jgħidu wersqu għax daħal xi ħadd fuqhom il-gallerija. Telaw daw ma sabu xejn, daw telu l-barra ġifieri. Qasriedu ħarġulhom l-affarijiet għax qasridu jidħlu ġew kamra. Qabel ma kont ġejjaw għattela l-mara xi ġimilu, għattela ħammu podcast ma' Kate, għattela ma' Mirko, Sajjan, ta' Sajjan. U msommu, mar ma toħx peċiet nitkellem fuq l-esperienza. Imma l-lum sirt nafa fi ma toħx peċiet nisnu l-esperienza. Ma toħx peċiet l-insemmija. Għattela għalfi ma toħx peċiet nsemmija. Għalt li għax dak li ħassejt inti. Ħassitu Jien ħassejtu. Ma rajt xej għalt li, imma rajtu per eżempju Lara ixoq għalik, għalt li rajtek tuħu nifsijiet fil-font dak il-lejl, għalt li għankajja ħassejt isħana u ħafna bart, għax kem minnom, fil-li rajta biftit xwejjeġ, ġifiri, u hem ftit minnom, kienet moħtija titgetzet, tħoss ħafna bart. Għalt li dik biss, għalt li jina għalek, nibżax għalt li ħassejt, inti ħassejtu jina u koll. Jien ġodik il-rukanda li semmejt li inti li ovvjament mux ħanajdu fejqeda u xisima. Jien għandi esperienza mux paranormali, imma. L-ewwel darba. Naħseb li kontat li darba. Kontatti jelek? Bat li tratti. Ejjo, diki. Dika jien kull sena nitla isir gig insomma u tar-rock. Il-Rock Troopers. U dejjem nitilaw dak iż-żmien kont għadni nixrob is-sejli sentej u xarej ma nixrobx. Ma iż-żmien biex ma noqgħodx insoq lura ovvjament, konna nikru lukanda u konna ngħidu isma'. Kon nidħol ġifieri jarku btejja kon nidħol letteralment nitkaxkar kont isni serb. Kienx ikolli għalfejn insuq, il-karozza kienet tkun iċċerkewwa, konna fimt. Ġerment konna naqbdu jew taxi jew whatever. U l-ewwel darba li tħanna ġud il-kamra, l-ewwel ħaġa li l-mara qisu. Qisu xi ħadd taqqalilha f'widnejha muraqla l-investa. Qalat l-investa u kif ħarġet l-imħadda, roqad hemmhekk kara. Hekk. Mhux biċċajt għandi ritratti għad domandi. Tajlix kamra kienet ma nafx numru m'għandix idea ma niftakarx. Naf il-mara ċemplet dak il-ħin jibdajt najdela fakit għajdilom jiblolek l-imħadda għaxina ma nkunx irrit ħafna drama
Imma baqgħet ġifieri sakemm tawna kamra oħra isbaħ moderna Mbagħad lajna xi darbtejn oħra, x'tliet darbiet lajt. Qatt ma esperjenza ħajġi. Jiena onestament, għamilna żmien, il-mara ma tixtaq lan sifru l-qas nitla'w għawdex ta' ġifieri. Għax imbagħad hekk iġġiela. Onestament, jien irrid nitla' għax għawdex inħobbu, nkun onest miegħek, jien għandi l-familjari minn hemm ukoll ġifieri. Imma llum għandna post partikolari u dejjem hemm. Anke aħna. Għandna post partikolari sabiħ jilqab welcome u hemm. Llum ser nagħmlu ġo boutique hotel żgħira. Anke aħna llum se nagħmlu Għall-Kwiet. Għall-Kwiet dejjem dak meta ngħidlu flok insif immorru jmejna. U mmorru taf għalfejn immorru hemmhekk. Għasħat hemm minni li ħanajlek ta'. Hemm qattous ta' triq. Tor, għastajtu isem ukoll tor. Immur biex intellalu balla ikel. U noqgħod nitimgħu jagħmel 3 ijiem dan ngħidlu int ħatix tariq. 3 ijiem imbellalu l-ikel ta' ġo gallerija li nispiċċaw bl-ikel li jkun għatfadal immur għand il-receptionist. Naqma 20 euro ngħidlu għamil li pjaċir ngħidlu di għalik. Ngħidlu daw għal-qattus ngħidlu ma jitimgħu miskin. U tifla per eżempju, tifla tiegħi tilgħu nieżla għawdex, xil-partner tagħha ċejja. Tellallu l-ikel. Ija, nħobbu morru ġifieri ġo postijiet. Jiena jien farmhouse ma raġax. Onestament, jiena kif għatlek fil-bidu, jiena qatt ma rajt ġifieri anke dal-aħħar camping sobek fid-dlam jiena bil-mara bid-tfal u xi ħbieb. Morru l-aħrax. Morru lemm u morru campsites li għawa Malta. Billej, qatt ma rajna xejn. Mhux xiwiet pereżempju jiena konna żgħar ġifieri taf xanajt, fil-Kennierja jiena miż-żejtun, ġifieri żejtun kunu jitfnu n-nies hemmhekk. Kum jaf kemm ġrejna fuq l-adam tal-mejtin. Ġifieri fil-Knisja hemmhekk jkunu kollha mimlija mejtin. Naraw, konna maqlu għajnu ninżlu ħdejhom. Biex naraw la. Għalek najt. Qatt ma rajna xejn. Kultant, wan kif għatt inti l-ewwel għattajjeb ġifieri meta inti tkun emotionally weak ikollu fuq xi jiffidja. Dik xi ħaġa li dejjem ngħid li huma jiffidjaw fuq il-biża' fuq l-emozzjonijiet tal-bniedem ħanamlu hekk. Allora jippruvaw jikkomunikaw miegħek b'ċertu naġis. Sewwa jtuk ċertu hints. Issa l-xiex ma nafx. Ma nafx. L-unika ħaġa li naf hija li kultant meta tibda tara ċertu aħna bil-Malti ngħidulhom kombinazzjonijiet, sinkroniċitajiet, il-kelma propja mhux kombinazzjonijiet, synchronicities. Naħseb illi meta jidhirlek xi ħaġa u tikklassifikaħ taħt paranormal, raġuni dejjem ikun hemm. Jista' jkun ir-risposta ma tkunx immedjata. Jekk toħod għand long run tibqa' tfittex, tibqa' taħdem fuqha, forsi x'darba issib risposta. Ħanajlek fid-dinja eżoterika u daw l-affarijiet jemnu li l-univers huwa skola li l-bnidem jiġi biex jitgħallem. U jerġa' jirrinkarna sakemm jitgħallem. Jien naħseb li dawn l-esperjenzi paranormali li mhux kulħadd jesperjenzhom. Però hawn numru kbir ta' nies li esperjenzaw. Naħseb li huma tipo ta' administrators tal-logħba. Jien konna la World of Warcraft u nafx qed ngħidlek. Jekk inti tilab logħba, inti għandek il-players, għandek in-non-players, l-NPCs, u mbagħad għandek l-administrators tal-logħba li ġeneralment jieħdu forma ta' karattru. Daw kunu l-administrators tal-logħba illi jiġu biex jgħinek. Ftakar illi hemm żewġ faċċati ta' kull storja.
Jekk jiena tnejn lilek jista' jkun qed infixkel lil ħaddieħor. U jekk qed infixkel lil ħaddieħor jista' jkun li qed tnejn lilek. Ġifieri ma jfissirx li għax inti forsi lilek deritlek entità u lilek trikkjatek b'xi mod u ġalitek jew forsi tagħmel xi ħaġa forsi qas kienet għalik. Forsi kienet għal ħaddieħor. Fimt? L-administrator tal-logħba. Dik bażikament x'naħseb jiena. Mhux nemmen x'naħseb. Jaf jgħaddi żmien u ngħidlek isma'. Biddilt il-fehma. Kien hemm żmien fejn kont nemmen kont naħseb li l-erwieħ jidhru hija. Imma mbagħad by time taħseb. Taqqat il-jigsaw puzzle meta tibda taqqat għandi toqba daqshekk fil-jigsaw puzzle imma qatt ħafna minnha ġifieri kantunieri lesti. Qatt ma ħankunu nafu l-verità kollha nemmen, imma bil-mod tiegħi ta' kif nista' nispjega da li għandi ġo moħħi hija administrator tal-logħba, il-paranormal. Ta' dissimulazzjoni jgħidilha li trid logħba li qegħdin ngħixu. Jista' jkun 100% li min jaf x'hemm hemm ħajja oħra wara l-immutu. Min jaf. Ħadd ma jista' Ħadd jweġġeb. ma jista' jgħid. Għalkemm hemm ħafna stejjer ta' nies li jgħidu li mietu ġew lura whatever. Hemm nies anki li jgħidu li rrinkarnaw li każ famuż. Tisma' stejjer. Eżempju. Li kont naf bihom u ġieli semmejtuhom intom fuq il-programm. Hemm storja partikolari ta' dik it-tifla jew tifel li tkun tara dar bajda u tkun fej il-baħar fej xmara. Kemm il-darba hemm dak tal-pilot ta' dak iċ-Ċiniż. Tal-pilot. Dik kont nafa orajt. Tal-Eġizzjana u tal-Ingliża. U issa ma nafx hekk segwejtix kien hemm waħda marret l-Eġittu. Sieti. Wara xara bħal tagħha. Parrokka il-parrokka u mbagħad xebħwa ma' figura tagħha u ġiet edenta. Eżatt, Nefertiti. Ma nafx hekk Nefertiti. Eżatt. Eżatt, xara, eżatt. Kollox. L-istess malji li kellha Eżatt. Kombinazzjoni tinqalleb. Issa dik taf tkun kombinazzjoni kbira, fimni. Forsi persona tixxiebaħ. Imma eżatt. Ħanajlek doppelgangers jew inkella mhux doppelgangers propja, nies jixbħu nies oħra. Esperjenzajta jiena fuqi personali. Mela ina naċċel ħanajdilek, mela jiena l-mara kienet tajli fil-ħafna snin ilu kienet tajli inti kienet tajli anke x'ismu ġifieri u niftakar x'ismu. Wed Gordon nista' nsemmih daqshekk ma fiha xejn. Kienet tajli inti tixbaħ lill-arus tal-kuġina li kellha u ta' kuġina tagħha. Jien kont ngħidilha hija kienet semmijuli dejjem tixbħu dejjem kulħadd anki dak jgħid kemm tixbaħli. Jiena jien dal-bniedem qatt ma rajtu. Darba kelli garax San Juan kien ġo għaw, xtajlu għaw, grupp ta' garaxijiet, nżajġ xtajlu. Komjuni għaw, komjuni garax. Dak iż-żmien kelli karozza, kont n-garax jaħħemmek. Għaġej biex noħroġa. Tħal fil-karozza jien. Għet noħroġa nara wieħed miexijek, muqdim il-bib ta' garax tiegħi. Għat jiftaħ il-bib ta' garax ta' faċċata tiegħi. Ġeda, garax ma garax kon, eżatt, faċċata xurxin. Jien kif rajtu bqajt ħares liħ. Sa' jgħidu li mhix normali li tara xi ħadd jixbħek u tarfu. Ġelment. Ix-xebbaħ ħadd ieħor ma xi ħadd ieħor, mhux lilek innifsek ma xi ħadd ieħor. Għada bqajt ħares liħ jien da. Ħarix bil-karozza jien, ħarix minn ġo karozza. U għat, tipo, għalla, rajtu jħares lejja. U rajtu jħares lejja ċassat. Ġi anki u beda jara xeb fija leħ. Jien mort fuq għatlu inti jismek hekk. Għalli, ejwa. U nafx kien jaħdem kollox. Għatlu l-ossi, għatlu inti kont toħroġ mat-talija
Ejwa, għallik kif tafhom dawn l-affarijiet. Għabdejt ngħidu l-istorja. Għatlu taf kemm smajt fuqek, għatlu għatlu marajtek, għatlu mallum, għatlu konfermajt, għatlu fucking vera tixbaħni. Għet ngħidlek fucking photocopy. Insomma, taf il-min jixbaħ? Il-min? Ejja, ħares lej ħarġa. L-Riki. Barra minn fuq. Nħobbok Riki. Jien nsellem ir-Rika xuqat kważi nejber tiegħi. Jixfu Riki. Jixfu. Taf li kien hemm momenti fejn għatta sjaqsni qed nitkellem ma' Riki. Ir-Riki kombinazzjoni nsellem minnaw. Naraħ spissa xi nkun waqt nitrenja jew hekk nkun mixi għaddej jogging. Dan nisma' lilkom u daqqa nisma' podcast tiegħu wkoll. U naraħu ngħidu rajt, nsallimlu minn hawn. Tajjeb sieħbi. Għandi pjaċir. Proset. Għajt magħhom. Thank you ħafna. Miegħek u ngħid grazzi wkoll il-Mirko u nsellem il-Sajjan ukoll u l-Analis ukoll. U li ħarġ insejt jismu. Lejden. Lejden ukoll. Lejden ifhimni, Lejden mhux taraħ, rari taraħ. Kważi. Mhux taraħ naħseb. Issa tajna xeq tamlukum minnu eżatt Mirko wkoll. Żgur. Fl-aħħar. Der. Bigfoot found issa, mhux finding Bigfoot found issa. Thank you Marvik. Proset ġvin. Għandi pjaċir. Thank you ġvin. Proset. L-intqajt miegħek.